Kellu 8 snin, kien abbati, kien jiġi abbużat fil-konfessjonarju u anke fis-sagristija, storja li seħħet fix-Xahar Għawdex snin ilu u li tħallik bla kliem. Il-każ tas-saċerdoti Awċin inkixef fis-sajf li għadda għalkemm l-isqof preżenti Anton Tewma kien ilu jaf sentejn u kien taħ parir biex il-każ jiġi riferut lis-Safeguarding Commission. Huma dawn id-dikjarazzjonijiet li saru fil-qorti mill-vittma ta' dawn l-allegati abbużi sesswali fejn imbikkem u stqarr li ħafna drabi kien sfurzat u saħansitra meddet. Din ix-xhieda tal-vittma ingħatat permezz ta' video conferencing. Il-qassisin akkużati b'dan il-każ serjissimu huma Joseph Cini u Joseph Sultana. Dan tal-aħħar kien l-ewwel li tressaq il-qorti ta' Għawdex assistit mill-avukat Angel Formosa. Is-saċerdoti li għandu 84 sena u li ħafna jafuh bħala Dun Giuseppe wieġeb mhux ħati tal-akkużi u wara battibekki jaħarqu fl-awla bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni, il-qorti ordnat li s-saċerdot jinżamm taħt il-kustodja tal-Pulizija. Il-Maġistrat Monika Vella ordnat ukoll divjet fuq l-isem tal-vittma illi fix-xhieda tiegħu irrakkonta fid-dettall kif kien fetaħ qalbu ma' Dun Anton Tewma meta dan beda jaraħ f'dipressjoni u kien spiċċa fil-vizzi tal-alkoħol u droga. Sansitra kienu jiġu ħsibijiet biex ineħħi ħajtu. L-akkużat li ieħor Joseph Cini li għandu 70 sena u huwa ex kappillan tal-Asri serva għal xi żmien fil-parroċċa tax-Xara u wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih. Anke għal Cini ġiet miċħuda t-talba l-libertà proviżorja. Dispjaċik ta' dak li għamilt? Jiddispjaċik? F'dan il-każ l-akkużi huma aktar serji inkluż dik ta' stupru fir-residenza tas-saċerdot innifsu, allegatament kien inneżża lit-tifel u jisforza ruħu fuqu u wara l-abbuż kien itih il-flus. Intant fi stqarrija d-Djoċesi ta' Għawdex esprimiet solidarjetà ma' dawk kollha li qegħdin ibatu. Id-Djoċesi qalet li filwaqt li tistenna l-qorti tieħu l-kors tagħha biex toħroġ il-verità, il-Knisja ttenni r-rieda u l-impenn sħiħ tagħha biex ħadd ma jkun vittma ta' abbużi sesswali fiżiċi jew morali. Il-Kurja ta' Għawdex qed tħeġġeġ lil dawk li ġarbu xi abbuż biex jirrapportaw lill-Pulizija u biex jekk l-abbuż sar minn persuni marbuta mal-Knisja jikkuntattjaw ukoll is-Safeguarding Commission. L-istqarrija temtajt li fir-rispett lejn il-verità il-Knisja tfakkar il ħadd m'għandu jitqis ħati qabel ma jkun hemm sentenza definittiva tal-qorti.